Il-produzzjoni teatrali Hedda Gabler tal-kittib Norveġiż Henrik Ibsen kienet saret tal-ewwel darba fl-1891 f'Munich fil-Ġermanja. Il-play tidrammatizza l-esperjenzi tal-karattru tat-titlu Hedda Gabler, kunjoma xebba, bint ġeneral li tinsab maqbuda fi żwieġ u f'dar li ma tridx. L-aħħar li l-play saret bil-Malti kien aktar minn 40 sena ilu u issa se terġa' ssir fit-Teatru ta' Spazju Kreattiv fuq adattament ġdid bil-Malti ta' Simon Spiteri u b'sottotitoli bl-Ingliż. Għalkemm illum meqjusa kapolavur tar-realiżmu letterarju, lejn tmiem is-seklu 19 il-play kienet qajmet kontroversja sħiħa. Id-direttur tal-play Daniel Azzopardi spjega li dak iż-żmien li wieħed itella produzzjoni teatrali dwar mara li trid tieħu l-perspettiva tagħha indipendenti lilin mill-influenzi patriarkali ta' dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira. Play titkellem ħafna fuq l-elementi il-relazzjonijiet tal-ħajja li ngħixu jekk xi deċiżjonijiet li nagħmlu f'ħajjitna huma l-aħjar biex fl-aħħar mill-aħħar nħossuna tajbin man-nies ta' madwarna u li għamluna fl-aħħar mill-aħħar kuntenti. U x'jagħmilna kuntenti hija l-element materjali tal-villa, tal-ħafna flus, jew mhux neċessarjament huma n-nies li nkunu madwarhom u tassew jagħmluna ferħani. Żied li b'din il-play Henrik Ibsen rid jagħmel dikjarazzjoni ċara li kulħadd għandu jkollu l-istat tiegħu. Sfortunatament daw ir-realtajiet li nitkellmu dwarhom fuq relazzjonijiet li mhux neċessarjament jaħdmu kif irridu, li n-nisa fis-soċjetà mhumiex tħossuhom għandhom l-istat tagħhom kif irridu huma affarijiet huma sitwazzjonijiet ngħixu għadna ngħixuhom illum il-ġurnata, speċjalment f'soċjetà li għadha patriarkali f'elementi tagħha allura ħassejna li play ta' dan it-tip li tiġi adattata f'kuntest kontemporanju tista' tkompli u għandha tkompli tqajjem diskussjoni importanti ħafna. Il-karattru ta' Hedda Gabler huwa interpretat minn Kristjana Assa, bis-sem ta' atturi oħra magħrufa Joseph Paul Vella, Peter Gallia, Paul Portelli, Cassandra Spiteri, Giuseppe Cepara u Annalise Mifsud. Il-produzzjoni teatrali Hedda Gabler se ssir fit-Teatru ta' Spazju Kreattiv bejn 17 u 26 ta' Mejju.